Il-Ministru l-Akkomodazzjoni Soċjali u Affordabbli, Rodrik Galdes, ħabbar li tlesta l-proġett ta' riġenerazzjoni fil-qasam tal-akkomodazzjoni soċjali fil-Gudja. Dan hu wieħed minn ħafna li s-sebħu ġew irranġati fl-aħħar snin anke bħala parti minn weda elettorali Laburista. Dan il-proġett seħħ permezz ta' investiment ta' aktar minn 100,000 euro fuq żewġ blokok b'entratura separata u għaldaqstant aktar familji se jkunu qed jgawdu minn ambjent residenzjali rinnovat. Il-Ministru stqar li dan il-proġett u parti minn ħolqa li l-Gvern għandu għal dan il-qasam li permezz tal-interventi b'investiment kontinwu il-familji jkollhom kwalità ta' ħajja aħjar fih dan il-komunitajiet li jgħixu fihom. Komplejna wettqu l-weda li kellna fil-manifest elettorali li nduru l-oqsma ta' djar kollha fil-pajjiż li nbnew mill-gwerra l-hawn. Hawnhekk wettaqna weda oħra permezz ta' 36 familja li gawdew minn proġett żgħar ta' aktar minn 100,000 euro imma qed iħalli ambjent sabiħ qed jagħti idea ġdida ta' reġenerazzjoni lil dawn il-blokki tal-appartamenti anzjani li ilhom jgħixu 20 ta' snin u llum sebbaħna l-ambjent ukoll tal-lokalità tal-Gudja bis-saħħa wkoll tal-kooperazzjoni li sibna mill-Kunsill Lokali flimkien ukoll mat-taqsima tal-manutenzjoni l-HPS li tinsab fih dan il-Ministeru tiegħi. U temm jgħid li l-proġett tal-Gudja u wieħed minn sensiela ta' riġenerazzjonijiet li saru jew għadhom għaddejjin, inkluż fil-Mosta, f'Taġorni, fiż-Żejtun, il-Ħamrun, Santa Luċija, Raħal Ġdid u Ħalta Għarxien.